Jekk sa issa kontu għadkom ma ħriġtux il-ġgiget u l-kowtijiet, iċ-ċans hu li issa ħriġtuhom hekk kif il-merkurju niżel l-isfel bl-arja mal-lejl tinħass daqs 2 gradi Celsius. Temp mill-isbaħ għal min iħobb ix-xitwa u l-irdos tad-dar. Il-waqa fit-temperatura ir-riżultat ta' riħ kiesaħ mit-tramuntana tal-Ewropa e kif anke fl-Italja qed jippersisti perjodu ta' ksieħ fil-waqt li bliet Ewropej bħal Oslo u Praga qed jirreġistraw temperaturi baxxi ħafna sa 11 grad taħt iż-żero. Il-kesħa fl-Ewropa waslet biex fl-aħħar jiem partijiet mixmara Thames bdew jifriżaw, fenomenu li kien ilu ma jseħħ sa mill-1963. Il-kesħa li ħakmet lill-Ewropa qed tinħass anke f'pajjiżna bl-arja tiksaħ b'mod konsiderevoli. it-temperaturi jerġgħu jitilgħu bil-mod il-mod matul il-ġimgħa biex sa tmiem il-ġimgħa it-temperaturi massimi jerġgħu imissu il-15 u 16 grad Celsius. Minkejja temperaturi baxxi mhux imbassra xita matul din il-ġimgħa qabel il-ġurnata tal-Ħadd meta hemm 87% ċans ta' xita u mistenni jerġa' jiżdied ir-riħ.